Diversi nies kemm Furjaniżi u oħrajn minn għaqdiet u entitajiet differenti għaddew il-ġurnata tas-Sibt ingħatfu l-Furjana. L-inizjattiva żomm l-indafa fil-Furjana kellha żewġ skopijiet li titnaddaf fil-lokalità biex ir-residenti u dawk li jiffrekwentawha jgħixu f'ambjent isbaħ u li l-ġbir tal-iskart wassal biex diversi entitajiet jingħaqdu għal għan tajjeb. Net News kellem mal-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Furjana, James Aronellu, li wkoll ipparteċipa f'din l-attività. Tal-attività huwa li b'xi mod jew ieħor niġbru l-ftit skart li jkun hawn matul il-jum f'dan il-jum partikolari, żomm il-Furjana nadifa. Ovvjament aħna tul il-jum matul il-ġurnata tal-Furjana tilqa' bosta nies li sfortunatament kull dat ma japprezzawx il-lokalità li hija mimlija residenti jiżdija wkoll mimlija uffiċini u jħallu l-iskart tagħhom hawnhekk. L-attività tellet ġimgħa qabel attività oħra organizzata mill-Kunsill Lokali tal-Furjana ġenna ta' ġonna. Ma' Net News James Aronellu stqar li sfortunatament il-lokalità tal-Furjana għandha numru ta' problemi u ta' periklu għar residenti u dawk li jżuru l-Furjana. Mbagħad għandna bosta problemi fil-lokalità fejn ftit ilu aħna kemm qed innatfu hawnhekk u sibna seringa. Ġifieri dejja waħda mill-problemi tal-lokalità mhux biss hawn skart domestiku, però skart mod ieħor li qed jagħmel deni mod ieħor. U hekk kif il-ġimgħa d-dieħla il-Furjana mis-sena tilqa' numru kbir ta' persuni li ta' kull sena jattendu għal ġenna ta' ġonna, James Aronellu spjega aktar dwar din l-attività. Ġifieri ġenna ta' ġonna ssir nhar il-ħadd li ġej fejn fiha wkoll naraw avveniment importanti għal-lokalità fejn naraw l-entużjażmu tal-laqdiet tal-lokalità fil-Furjana u kif ukoll bosta NGOs din is-sena li se jipparteċipaw f'din l-attività annwali issa din it-tmien edizzjoni tagħha. Il-ħadd 14 Ottubru ġenna ta' ġonna se tkun qed tagħti l-opportunità biex wieħed iżur diversi siti storiċi li jinsabu fil-Furjana, filwaqt li se tkun qed tagħti l-ħajja lil diversi ġonna li jsebħu lil din il-lokalità.